Illum, jumej wara Santa Marija se jkun l-aqwa jum fl-istorja li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qatt irreġistra moviment ta' passiġġieri dan hekk kif jum wieħed se jkunu għaddew tar-rekord ta' 32,000 passiġġier mill-ajruport ta' pajjiżna. Dan ħabbru il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo f'kitba fuq Facebook. Il-Ministru sostna li dawn ir-riżultati pożittivi ikomplu jagħtu iżjed enerġija lill-Gvern biex il-prinċipji tal-kwalità u l-kwantità fil-prodott turistiku jimxu id fit flimkien. Dawn ir-riżultati jingħaqdu ma' ċifri rekord li ħarġu fl-aħħar jiem mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO meta fl-ewwel nofs ta' din is-sena waslu aktar turisti f'pajjiżna milli ġew fl-ewwel 6 xhur ta' 4 snin ilu, l-aħħar sena rekord ta' qabel il-pandemija. Skont dawn iċ-ċifri bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena ġew kważi 1,290,000 turist li jfisser żieda ta' aktar minn 81,000 persuna meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2019. Anke n-nefqa tat-turisti f'dan il-perjodu kienet aqwa mill-2019 tant li kienet tisboq il-biljun euro li tfisser żieda ta' aktar minn 150 miljun euro. Dan ukoll xhieda ta' kemm is-settur mhux talli irkupra mill-daqqa tal-pandemija iżda qed jirreġistra numri rekord ġodda ta' turisti.